Malta flimkien ma' 6 pajjiżi oħra firmaw il-Konvenzjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar l-effetti internazzjonali tal-beħ tal-vapuri b'subbasta. Fis-tqarrija ġie spjegat kif idħul fis-seħħ ta' din il-konvenzjoni mistenni li jwassal għal titjib fis-settur globali ta' trasport bil-baħar għax se tissaħħaħ iċ-ċertezza legali billi tinħoloq struttura uniformi fuq l-effett tal-beħ tal-vapuri b'subbasta u tiżgura li beħ li jsir fi stat wieħed ikollu l-effett li jagħti titlu lix-xerrej f'kull stat ieħor. B'hekk jiġi eliminat ir-riskju li l-istess vapur jerġa' jinqabad għal talbiet minn drittijiet jew interessi preeżistenti. Iċ-ċerimonja tal-iffirmar, it-tieni waħda tax-xorta tagħha minn dun Nazzjonijiet Magħquda adottat din il-konvenzjoni fl-2022 kienet ippreseduta mill-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono u organizzata mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ flimkien man-Nazzjonijiet Magħquda u l-Kumitat Marittimu Internazzjonali. Il-Ministru Ian Borg spjega li Malta ospitat din iċ-ċerimonja sabiex b'mod attiv tikkontribwixxi għad-dħul fis-seħħ ta' din il-konvenzjoni billi tipprovdi l-opportunità biex aktar pajjiżi japprovawha. Qal li din hija waħda mill-aktar konvenzjonijiet marittimi importanti f'dawn l-aħħar snin għaliex tipprovdi ċertezza u stabilità f'qasam tal-kummerċ internazzjonali li huwa responsabbli mit-trasport ta' 90% tan-negozju madwar id-dinja. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fl-indirizz tiegħu qal li fit-tradizzjoni legali marittima ta' Malta teżisti storja twila ta' rispett lejn il-ġustizzja u l-ekwità fit-transazzjonijiet marittimi li bħala ġurisdizzjoni marittima prominenti fil-Mediterran Malta kisbet għarfien b'saħħtu f'kull qasam tal-liġi marittima. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li l-introduzzjoni taċ-ċertifikat tal-beħ bis-subbasta se jissimplifika l-proċess li bih jiġu trasferiti u reġistrati l-vapuri u dan jipprovdi ċ-ċertezza u l-uniformità f'din l-industrija. Delegazzjonijiet mill-Antigua u Barbuda, il-Kroazja, l-Kosta tal-Lavorju, l-Italja u Spanja kienu f'Malta sabiex jiffirmaw il-konvenzjoni waqt l-istess ċerimonja.